Nies rip il-kap nazzjonalista Adrian Dalija għadhom ma jistgħux jifhmu kif Bernard Grech wasal sabiex spiċċa jiġbor il-flus mingħand in-nies għall-kampanja elettorali biex jipoż Dalija. Bernard Grech huwa ż-żiemel tal-fazzjoni Buzuttil u tal-għaqdiet Occupy Justice u r-Repubblika. Il-ħamis huwa nieda kampanja ta' ġbir ta' fondi sabiex jiġbor il-flus mingħand in-nies bilan li jirbaħ lil Dalija. F'intervista li kellu fuq il-Midja Nazzjonalista, Grech kompla jitkarra pal-fondi. 22,000 euro mill-bwiet tan-nies mill-ftit ta' kulħadd. Sorsi qrib il-kap nazzjonalista Adrian Dalija qal li ma jistgħux jifhmu kif Bernard Grech spiċċa jiġbor mingħand in-nies. Ma jistgħux jifhmu lanqas għaliex se juża dawn il-flus. Minħabba l-imxija fil-kampanja għall-kap nazzjonalista ma jistgħux jiġu organizzati attivitajiet tal-massa bħal riċevimenti kbar. Is-sorsi qalulna li dawk ta' Dalija jinsabu r-rabja tifhem kif in-nies ta' Bernard Grech tefu lil Dalija taħt investigazzjoni wara li kienet juża l-fondi tal-Partit Nazzjonalista sabiex jippubblika materjal fuq Facebook sabiex jippromovi aktar lilu nnifsu. Sabiex issa Bernard Grech qed ikunu li jmur jiġbor il-flus mingħand in-nies biex jiffinanzjawlu l-kampanja tiegħu.